Tnifdet il-mina ta' Santa Luċija biex bekk issa tħaffir tal-mini ta' 90 metru f'Santa Luċija tlesta kif il-blat li jissepara triq tal-barrani minn vjal Santa Luċija tħaffer kollu. Dan ifisser li issa tlesta iktar minn 60% ta' dan il-proġett. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg tkellem dwar kif l-għan finali ta' dan il-proġett u għalli jkun hemm toroq u junctions li jkomplu ma' xulxin għal iktar effiċjenza. Proġett li se jelimina darba l dejjem il-konċestjoni li roundabout ma baqgħetx tiflaħ għalija u fil-fatt permezz ta' dawn il-min qed nanticipaw iż-żieda fid-domanda ġala darba l-Marsa Project ser ikun lest fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin u llum kien wasal dak il-mument li titniffet il-parti ta' isfel mal-parti ta' fuq. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta, l-Inġinier Fredrik Azzoppardi, stqar kif dan il-proġett se jikkumplementa l-proġett li għaddej fil-Marsa u li se joffri aċċess aħjar minn u lejn il-lokalitajiet fin-nofsinhar tal-pajjiż. Proġett importanti ħafna li jikkumplementa ma' dak tal-Marsa fejn huwa proġettat li sal-aħħar ta' din is-sena aħna wkoll inlestu u bekk niffaċilitaw anke l-aċċess lejn ħadd isfel tal-pajjiż. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzoppardi tkellem dwar kif dan il-proġett se jkun qed itejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies u l-kwalità tal-ambjent hekk kif se jitnaqqas it-traffiku u l-ħin tal-vjaġġ. Dan huwa proġett kofinanzjat fondi tal-Unjoni Ewropea li mistenni jiswa madwar 18 miljun euro. Proġett parti mill-infrastruttura TEN-T illi permezz tiegħu se nkomplu insaħħu l-infrastruttura tat-traffiku f'pajjiżna, innaqsu l-ħin tal-vjaġġ kif ukoll emissjonijiet illi jikkawża it-traffiku stess. Dan il-proġett se jipprovdi numru ta' faċilitajiet għal mezzi ta' trasport alternattiv fosthom disin ta' jogging track u mina taħt l-art pedonali f'tal-barrani li se jagħti aċċess għal ċiklisti u persuni b'diżabilità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.